Fl-ewwel xhur ta' din is-sena ġew sottomessi kważi 14,000 applikazzjoni minn bdiewa u raħħala fi skemi diretti relatati mal-art agrikola u trobbija tal-annimali. L-allokazzjoni għal pagamenti tammonta għal madwar 14 miljun euro li huma konfinanzjati minn fondi Ewropej. Dawn l-iskemi jagħmlu parti mill-pjan strateġiku tal-Politika Agrikola Komuni 2023-2027 fejn b'kollox hemm allokati mal-167 miljun euro. Min din is-somma madwar 64 miljun euro minnhom huma marbutin ma' ħlasijiet marbuta mar-raba u l-annimali imrobbin fl-irsiset. One News informat li b'kollox ġew sottomessi 13,964 applikazzjoni. Minn barra din l-iskema, il-Gvern joffri skemi multiannwali fejn bdiewa jiffirmaw kuntratt għal numru ta' snin u jirċievu ħlas kull sena tal-li segwi prattiċi ambjentali. Bdiewa li jitlu l-iskemi agroambjentali ikunu premjati tal-li jimpenjaw rwieħhom lejn prattiċi li jipprovdi benefiċċju ambjentali akbar minn prattiċi attwali u konvenzjonali tagħhom. Hemm pagamenti oħra li jikkumplementaw ma' dawn l-iskemi u li huma marbutin ma' ekoskemi. F'dan il-każ tiġi offruta l-possibilità li f'ċerti każi bdiewa jibbenefikaw minn żewġ skemi fl-istess salqa wkoll. B'reazzjoni għal dan il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, spjega lil One News li l-Gvern qed ikun ta' spalla biex ikompli inċentiva lil bdiewa u lir-raħħala. Skemi li jinkludu pagamenti diretti, skemi agri-ambjentali, skemi pereżempju marbutin ukoll mal-bidja organika. Jiena nkompli nħeġġeġ lill-bdiewa raħħala tagħna biex japplikaw għal dan l-iskemi u b'sens ta' sodisfazzjon ngħid li f'sezzjoni waħda applikaw mhux inqas minn 14,000 applikazzjoni. Staqsejna wkoll is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnit xi tfisser din l-għajnuna u qal li b'dawn il-fondi mhux biss se jiġu indirizzati sfidi ambjentali li qed iħallu impatt fuq dan is-settur, imma se jkompli jiġu mejjuna b'mod tanġibbli il-bdiewa u r-raħħala. Fond dedikat għall-agrikoltura għal xiex għax nemnu fl-agrikoltura tagħna. Fl-agrikoltura ma nħobbx nuża l-kelma nonfqu, fl-agrikoltura nuża l-kelma ninvestu propju dawn il-pagamenti diretti li jsiru lill-bdiewa ta' kull sena huma neċessarji biex il-bdiewa tagħna ikomplu jinvestu fl-inġenji tagħhom, jinvestu fl-art tagħhom, jinvestu fl-annimali li jrabbu għal xiex wara kollox irridu li jkollna prodott tajjeb, bidja b'saħħitha. Sa dan it-tant wasal biex jala il-perjodu għal pagament lil bdiewa u r-raħħala fuq dawn l-iskemi diretti għas-sena l ġejja 2024.